Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, kull ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bjan ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla li l-fideli tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il-dawk li inti ħlist minn jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ktieb tal-profeta Hosea. Erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek, għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għajdulu. Int tneħħi l-ħażen kollu, ilqa' t-tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma ssalvanix, fuq żiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xxewxu kontrija minn qalbi nħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena qed inkun għal Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju, eruqu jxenxel bħal siġra tal-luq. Jinfirxu r-rimjiet tiegħu, sbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmlu taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jisbieħu qishom dilja, imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim? Kont jiena li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajrafhom kull min hu bil-għaqal, għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek,
Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien fommi xandar it-tifħir tiegħek. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-font ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa. Aħsinni u aktar mis-silġni bijat. Flimkien fommi xandar it-tifħir tiegħek. Oħloq fija qalb safja u Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Flimkien fommi xandar it-tifħir tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien fommi xandar it-tifħir tiegħek. Meta jiġi hu l-Ispiritu tal-Verità iwassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. Kunu mela għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Għodu attenti mill-bnedmin għax għad jerħukom f'idejn l-qrati. Jatukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u slata minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom x'ikolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu l-xulxin għall-mewt u l-missieri l-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandna fl-Evanġelju tal-lum 4 annimali illi Ġesu jsemmi fl-ewwel 2 sentenzi ta' dan l-Evanġelju. Jgħid Ġesu ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. Kunu mela aqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Għandna in-naċ, il-pup, is-sriep u l-ħamiem. U permezz ta' dawn Ġesu irid jagħti messaġġ importanti lill-apostli tiegħu għal-ħajja tagħhom u għall-missjoni tagħhom. Ħarħarsu ftit lejn dan li jgħid Ġesu u x'irid jgħid lilna llum. Jgħid Ġesu qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. U mal-ewwel tolqotna kif Ġesu jgħid dejjem il-verità, ma jaħbix mill-apostli tiegħu id-diffikultajiet li se jiltaqgħu magħhom. Ix-xkiel li se jkollhom iħabtu wiċċhom magħhom fil-missjoni tagħhom. Jgħidilhom illi se jiltaqgħu ma' oppożizzjoni, ma' persekuzzjoni.
Imma jgħidilhom jien qed nibatkom bħal naġ qalb lill-Pub. Sa din tolqotna allura jekk in-naġa normalment nassoċjawha ma' min hu kwiet, min ma jagħmilx ħsara, u lill-Pub ma' min jagħmel il-ħsara. Allura Ġesu il-dawn ħajjibgħathom hekk qalb lill-Pub. L-ewwel punt li joħroġ ċar minn dan huwa li Ġesu jrid li l-Apostli ma jserħux fuq il-kapaċità tagħhom u daqshekk, imma jserħu l-ewwel fuq Ġesu u l-preżenza tiegħu li jakkumpanjahom. Fil-fatt anki l-Evanġelu kollu mbagħad jgħidilhom għax issa jiltaqgħu, imma li se jkollhom din l-għajnuna kontinwa mill-mulej fil-missjoni tagħhom. U għalhekk l-ewwel punt importanti huwa dan. Isserħux fuq il-kapaċità tagħkom, fuq il-kwalitajiet tagħkom u daqshekk, imma l-ewwel fuq il-preżenza u l-qawwa tagħAlla li tgħinkom qalb dawn id-diffikultajiet. Imbagħad naturalment Ġesu qed jgħidilhom bħal naġ qalb il-Pub. Għalhekk qed jgħidilhom meta tiltaqgħu mal-Pub, tagħmlux bħalhom, issirux il-Pub intom. U dan messaġġ importanti, għax kultant ikun hemm min jitkellem b'dan mod. Jgħidlek, anki aħna, jgħidlek jekk insultaħ. Ikkellmek ħażin, kelmu ħażin. Jekk ittrattak ħażin, għax hekk jifhem. Dak hu l-lingwaġġ li bih jifhem, Ġesu mhux hekk qed jgħidha. Ma' min hu bħal il-Pub iġġib xruħek hekk. Imma inti jibqa' anki jekk taf ma x'issa tiltaqa' ibqa' bil-kwalitajiet sbieħ li għamlek tassew dixxiplu ta' Ġesu. Irridu niftakru li jekk aħna nkunu naġ ikollna lil Ġesu ir-raj it-tajjeb tagħna. Mhux jekk inkunu l-Pub. Ġesu huwa r-raj tan-naġ. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll kunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. U kif dan jaqgħadhom flimkien ġewwa messaġġ ta' valur kbir għal ħajja tagħna u għall-missjoni tagħna. Ġesu qed jgħid għaqlin bħas-sriep, x'ifisser dan? Ifisser li aħna nużaw moħħna għax moħħna tawna Alla. U li speċjalment narfu ir-realtà kif inhi u narfu li jeżisti l-ħażen. U meta tgħid taqlin bħas-sriep mhux qed jgħid li aħna għandna nkunu l-inqarqu, imma narfu li jeżisti min iqarraq. U allura aħna rridu nqogħdu ħafna attenti mill-qerq ta' ħaddieħor, mill-ingann, milli ħaddieħor iddaħħalna fl-iskora. Kemm huwa importanti dan għall-missjoni tagħna. Imma fl-istess waqt Ġesu jgħid ukoll safjin bħal ħamiem. Jiġifieri anki jekk nafu li hemm min iqarraq ma nkunux aħna mbagħad li nqarqu. Ma nkunux aħna mbagħad li l-mod kif inġibu ruħna qed nagħmlu ħażin ukoll. Imma nkunu safjin bħal ħamiem. Kif taqgħadhom flimkien dawn? Din hija dejjem sfida qawwija għall ħajja tagħna. Imma narawha anki mill-missjoni tagħna bħala Knisja. Aħna rridu dejjem nagħmlu ħilitna bl-għajnuna t'Alla biex ngħixu kif jixtieqna hu, bis-sinċerità, bil-ħlewwa, b'imħabba, imma ma jfissirx li mbagħad inħallu min jgħarraq bina. U llum importanti ħafna din, speċjalment anki bil-medja soċjali.
Xkultant tara affarijiet tara naqra. Imma Ġesu jridna nużaw l-intelligenza u l-erf. Ma naqbdux niġbdu konklużjonijiet kultant minn dak li tara, għax hemm ħafna affarijiet li huma ta' erq. B'dan qed jgħid Ġesu li nkunu għaqlin bħas-sriep. Imma fl-istess waqt safjin bħal ħamim. Ejjew nitolbu l-Mulej illum, ispirati minn din il-kelma tiegħu li aħna nkunu tassew dixxipli tiegħu, ngħixu il-valuri li għallimna bil-mod anki kif nittrattaw lill-oħrajn, imma fl-istess waqt nużaw l-erf li tagħna biex ħadd ma jqarraq bina u biex narfu fejn hemm il-ħażen u ma nħalluhx imexxina. F'din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew inresqu t-talbiet tagħna lil Alla kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina grazzja Mulej li aħna ikonna dejjem lilek bħala ir-raj it-tajjeb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex aħna nkunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatti Mulejna jnuna tiegħek il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għadin għall-kura barra minn Malta, lill-familjari tagħhom u lil dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej ħalli diversi nies iwieġbu għas-sejħa tiegħek biex jimxu warajk fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifsir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Din l-offerta Mulej nikkonsekrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidja ħajja nisqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa
nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla Bit-tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center.
Noffru dan ir-Rożarju llum għall-morda, għall-familjari tagħhom u għad-dok li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak it-twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħalissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-niżam birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tingħatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tingħatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen.
Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twelet tal-ina rrit ikun bridem bħanna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni satnatek ikun li trid kif fis-sema jdafrar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twelet għalina rrit ikun bridem bħanna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħluwa u tamatana, slima lik.
Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzja memlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbierek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Itlawa fost ittejja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina.
San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Messirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-Santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazzam Immakunata Konċizzjoni tagħha. Birek it-tluk Glorius saħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Birek Alla Franġli u l-qaddisin kollha tiegħu.